Fid-dawl ta' ċirkostanzi ġodda li feġġew fl-aħħar jiem, Clayton Bartolo mhux se jibqa' fil-kariga ta' Ministru tat-Turiżmu u lanqas deputat parlamentari f'isem il-Partit Laburista. F'kummenti lil ġurnalisti quddiem il-Berġa ta' Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela qal li dawn id-deċiżjonijiet ittieħdu fl-isfond ta' ċirkostanzi li feġġew dan l-aħħar u li huma separati mir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika illi sab ksur ta' etika minn Clayton Bartolo u Clint Camilleri dwar il-konsulenza mogħtija lil Mart Bartolo. Il-Prim Ministru qal li fl-aħħar sigħat feġġ każ separat dwar Clayton Bartolo u kien f'dan l-isfond li Bartolo tneħħa wkoll mill-grupp parlamentari tal-Partit Laburista. Dan wara sensiela ta' domandi li saru minn The Times of Malta dwar allegazzjonijiet ġodda fil-konfront ta' Bartolo u l-mara tiegħu. Dr. Abela ħabbar ukoll id-Deputat Prim Ministru Ministru tal-Affarijiet Barranini Borġ se jibda jassumi wkoll ir-rwol ta' Ministru tat-Turiżmu. Dwar ir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards, il-Prim Ministru qal li jinsab informat li l-Kumitat tal-Standards se jitlob li jintraddu l-flus żejda li tħallset Mart Bartolo. Aktar tard mal-jum fi storja pubblikata fuq il-ġurnal The Times of Malta ġie rapportat li Amanda Muscat irċivit mal-50,000 euro minn kumpanija privata li investigaturi finanzjarji jissuspettaw li waslu f'tixħim għal kuntratt li kien ingħata mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Il-pagamenti li ġew deskritti bħala suspettużi waslet notifika dwarhom għand il-Pulizija mingħand l-FIAU. Fir-rapportaġġ tagħha Times qalet li l-investigazzjoni dwar Amanda Muscat tifoka fuq xogħol li għamlet għall kumpanija taċ-ċiklist Taljan Valerio Agnoli is-sena illi għaddiet. Agnoli kien ingħata kuntratt mill-MTA fl-2021 ta' 20,000 euro fis-sena sabiex jippromuovi ċ-ċikliżmu f'Malta. Ftit wara Muscat ingħatat impjieg minn kumpanija qrib iċ-ċiklist u hemmhekk tħallset madwar 50,000 euro fuq 6 xhur. Kelliem għal Bartolo konferma li Amanda Muscat ingħatat dan l-impjieg fil-privat u qal li xogħla kien li tassisti f'avvenimenti internazzjonali marbuta maċ-ċikliżmu. Intqal li xogħla ma kellux jaqsam ma' Malta u mal-kuntratt ta' Agnoli mill-MTA. Intant, f'kitba fuq il-medja soċjali, Clayton Bartolo qal li joffra r-riżenja tiegħu minn Ministru. Madankollu qal li se jżomm postu fil-Parlament bħala deputat indipendenti. Qal li meta nħatar Ministru kien ta' kelma li jekk f'dik il-kariga jagħti lok lil min jużah sabiex jattakka ħidmet il-Gvern kien se jġorri responsabilità politika.